Matul il-lejli għadda l-Pulizija flimkien ma' diversi membri tal-Forzi Armati ta' Malta wettqu diversi kontrolli ta' traffiku madwar Malta fejn irriżultaw f'sejba ta' droga kif ukoll diversi ksur ta' regolamenti ta' traffiku. Waqt kontrolli li saru fi Vjal Ser Pol Boffa, Raħal Ġdid u fi triq Ħal-Qormi Ħalluqa, il-Pulizija tad-Distrett ta' Raħal Ġdid, il-Pulizija ta' Traffiku, l-RIU mis-sezzjoni tal-Klieb tal-Garax kif ukoll diversi membri tal-Forzi Armati ta' Malta instabu vettura tal-għamla BMW misjuqa minn ġuvni ta' 19 sena residenti Birzebbuġa u fuq il-passiġġier ġuvni ta' 19 sena residenti Birzebbuġa wkoll instabet sustanza suspettuża kannabis u oġġetti relatati mal-użu ta' droga. Vettura oħra tal-għamla BMW misjuqa minn raġel Sirjan ta' 34 sena residenti Raħal Ġdid instabet sustanza suspettata kannabis. Ġuvni ta' 19 sena residenti l-Ħamrun li nqabad isuq vettura tal-għamla Toyota Tercel bla liċenzja valida. Vettura oħra tal-għamla Toyota fejn fuq waħda mill-passiġġieri tfajla ta' 19 sena residenti l-Pjetà instabet sustanza suspettata kokaina. Mara ta' 30 sena residenti Rabat Għawdex li instabet qed issuq il-vettura tal-għamla Peugeot 206 taħt l-influenza tal-alkohol. Vettura tal-għamla Mercedes misjuqa minn mara Rumena ta' 34 sena residenti San Ġeljan li fuqha instabet sustanza suspettata kokaina. Il-mara instabet ukoll li kienet qed issuq il-vettura taħt l-influenza tal-alkohol. Instabet ukoll vettura tal-għamla Mercedes misjuqa minn raġel ta' 21 sena residenti Siġġiewi li fiha kien hemm sustanza suspettata kannabis u oġġetti relatati mal-użu ta' droga. F'kontrolli oħra li saru fi triq Ardalam f'Birzebbuġa, il-Pulizija tad-Distrett taż-Żejtun sabu 7 vetturi li kienu qed jinstaqu minn xufiera li l-età tagħhom tvarja bejn l-20 u 52 sena li ma kinux koperti b'polza tal-assigurazzjoni jew liċenzja valida tas-sewqan. Il-Pulizija se tkun qed toħroġ akkużi fil-konfront tal-persuni fil-waqt li l-investigazzjonijiet għadhom għaddejjin.